you're not yet real life now. I would like to bring my child into the world, to live in Malta, breathing cleaner air. Jien nixtieq li wliedna jitrabbew f'soċjetà fejn joqgħod dak li taf u mhux lil min taf. Nixtieq nagħix f'soċjetà fejn kollu ħin ingawdu l-familja tiegħi. Aħna d-direzzjoni l-ġdida. Malta tiegħi, Malta tiegħek. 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 Jiena nemmen f'Joseph Muscat. Għax irrid nara li l-edukazzjoni u s-saħħa f'Malta ikunu tajbin daqs dawk fl-Ewropa. Joseph Muscat huwa persuna li jista' jaqla' dan il-pajjiż. Iġib lill-Malta f'pajjiż ta' poplu wieħed. Joseph Muscat jitkellem il-lingwa tagħna. Li Joseph Muscat jien nafdaħ għax iwettaq dak li wieħed. Malta tiegħi, Malta tiegħek. Inħoss li Joseph Muscat qed jitkellem f'ismu. Jiena nemmen f'Joseph għax Joseph jemmen fija. Malta tiegħi, Malta tiegħek. What you see is what you get. Vote Labour, get Labour.